Il-kumpanija Consolidated Biscuit Limited se tkun qed tispandi l-operat tagħha f'fabbrika oħra fuq medda ta' 3000 metru kwadru. Dan se jsir b'investiment totali li laħħaq 3 miljun euro. Fil-waqt li mis-sena d-dieħla l-kumpanija li ilha taħdem għal 40 sena se tkun qed tissupplixxi waħda mill-akbar katina ta' supermarkets fil-Lvant Nofsani. Permezz ta' dan l-investiment, il-kumpanija se tkun qed tirdoppja l-produzzjoni li qed tagħmel fil-mument. Dan tħabbar waqt konferenza stampa indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt żjara li jagħmel fil-fabrika fl-Imrieħel. Il-General Manager ta' Consolidated Biscuit Limited, is-Sur Robert Ellul qal kif il-kumpanija tagħmel diversi prodotti tal-ikel, fosthom gallettini, galletti u snacks oħra li huma popolari fis-suq lokali kif ukoll fis-swieq barra minn xtutna. Bl-investimenti li qegħdin nagħmlu qegħdin naraw li qed inkunu issa iktar kompetittivi għas-suq tal-esportazzjoni u qegħdin nkunu wkoll ninvestu f'prodotti ġodda bir-riċerka tagħna u l-innovazzjoni biex noffru prodotti li huma uniċi għal kumpaniji internazzjonali, brands kbar, u bekk nkunu nistgħu noffru dak il-valur miżjud fi prodott. Is-Sur Ellul qal kif permezz tal-għajnuna ta' Trade Malta l-kumpanija ħadet sem f'diversi firi tal-ikel barranin, fosthom fil-fira kbira tal-ikel il-Gulf Food li ssir f'Dubai. Tant li permezz ta' din il-fira nibtet relazzjoni ekonomika bejn il-kumpanija Maltija u l-katina ta' supermarkets fil-Lvant Nofsani. Il-General Manager spjega li għall-ewwel se jibdew jesportaw f'pajjiż wieħed bil-possibilità li jespandu għal 8 oħra fejn taħdem din il-katina ta' supermarkets. Il-Ministru Silvio Xkembri semma kif blajnuna mill-Lindis Malta din il-fabrika Maltija se tkun qed tispandi l-operat tagħha biex toffri aktar effiċjenza u kwalità fil-produzzjoni tagħha. Rridu naraw l-industrija tagħna titla' tarġa' li jmiss, tkun organizzata aktar u tkun iktar effiċjenti fil-produzzjoni tagħha. Din il-fabrika partikolari stenna naraw li kienet fabrika maqsuma f'żewġ biċċiet separati minn xulxin. Kellek Consolidated Biscuit u Sunshine Snacks. Bil-mod kif kienu kien diffiċli ħafna lihom li jkomplu jikbru joperaw għaliex kellek restraints minħabba fabriki oħra mal-madwar. Il-Ministru għall-Ekonomija spjega kif permezz tad-diversifikazzjoni li għamlet din il-kumpanija żdiedet ir-reżiljenza tagħha minkejja Brexit u anke l-pandemija. Intqal kif matul is-sena li għaddiet li tat l-akbar sfida ekonomika, il-kumpanija żammet lil ħaddiema kollha magħha. Dan anke permezz tal-inċentivi li tal-Gvern matul il-pandemija.